Kap 12. 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid Ġesu mar Betanja, fejn kien joqgħod Lazzru li Ġesu kien qajjem mill-imwiet. Hemmhekk għamlulu ikla. Marta bdiet isservi waqt li Lazzru kien wieħed minn dawk li qagħdu fuq il-mejda ma' Ġesu. Marija ħadet libbra fwieħa tan-nard pur tiswa ħafna u dilket biha riġlejn Ġesu. Imbagħad ixxuttathomlu b'xara. U d-dar imtliet b'rieħa tfuħ. Ġuda l-Iskarjota, wieħed mid-dixxipli tiegħu, dak li kien se jittradih qal: din il-fwieħa għax ma nbiegħatx 300 dinar biex jingħataw lill-foqra. Issa dan qalu mhux għax kien jimpurtah mill-foqra, imma x'kien ħalliel, u billi hu kien il-kaxxier kien jisraq kull ma kienu jaqilgħu. Qallu Ġesu: ħalliha. Din il-fwieħa kienet refata l-jum id-difna tiegħi. Il-foqra dejjem issibuhom magħkom, imma lili mhux dejjem issibuni. Kotra kbira tal-Lud saru jafu li hu kien qiegħed hemm u marru mhux biss minħabba Ġesu, imma wkoll biex jaraw lil Lazzru li hu kien qajjem mill-imwiet. Għalhekk il-qassisin il-kbar ftehmu li joqtlu lil Lazzru wkoll, għax minħabba fih ħafna mill-Lud bdew jitilquhom u jemmnu f'Ġesu. L-għada, il-folol ta' nies li kienu ġew għall-festa, kif semgħu li Ġesu kien ġej Ġerusalemm, ħadu l-friaj tal-palm u ħarġu jilqawh u bdew jgħidu: Hosanna, imbierek min ġej f'isem il-Mulej, imbierek is-Sultan ta' Iżrael. Ġesu sab felu u rikeb fuqu. Kif hemm miktub: Tibżax bint Sion, ara, ġej is-Sultan tiegħek rikeb fuq felu ta' ħmara. Għall-ewwel id-dixxipli tiegħu ma fehmuhomx dawn il-ħwejjeġ. Iżda meta Ġesu kien igglorifikat, imbagħad ftakru li dan kien inkiteb fuqu u hekk għamlulu. U fuq dan tat xhieda l-folla tan-nies li kienet miegħu meta sejjaħ lil Lazzru mill-qabar u qajmu mill-imwiet. Kien għalhekk ukoll li n-nies ħarġet tilqgħu għax semet li kien għamel sinjal bħal dan. Imma l-Fariżej bejniethom qalu: qegħdin taraw kif mintom se tagħmlu xejn? Ara, id-dinja kollha sejra warajh. Fost dawk li telgħu biex iqimu lil Alla fil-festa kien hemm xi Griegi. Dawn marru għand Filippu li kien minn Betsajda tal-Galilija u talbuh: Sinjur, nixtiequ naraw lil Ġesu. Filippu mar jgħid lill-Indri, u mbagħad Indri u Filippu marru jgħidu lil Ġesu. U Ġesu weġibhom: waslet is-siegħa li fiha bin il-bniedem ikun igglorifikat. Tassew ngħidilkom, jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, hi tibqa' weħida, imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Min iħobb lil ħajtu jitlifha, imma min jobgħod lil ħajtu f'din id-dinja iħarisha għal ħajja ta' dejjem. Jekk xi ħadd irid jaqdini, hu għandu jimxi warajja, u fejn inkun jien, hemm ukoll ikun il-qaddej tiegħi. Min jaqdi lili, il-missier jagħtih ġieħ. Issa qiegħed inħoss ruħi mħawda, u x'naqbad ngħid? Missier eħlisni minn din is-siegħa? Imma jien għalhekk ġejt għal din is-siegħa. Missier, għati glorja lill-ismek. Dak il-ħin instama' leħen mis-sema. Jiena diġà glorifikajtu u nerġa' nigglorifikah. In-nies li kienu hemm semgħuh u qalu li kien qiegħed iriegħed, oħrajn qalu kellmu xi anġlu. Ġesu wieġeb: dak il-leħen ma ġiex għalija, imma għalikom. Il-ġudizzju ta' din id-dinja qiegħed isir issa. Issa se jitkeċċa il-prinċep ta' din id-dinja. U meta nintrefa' l fuq mill-art, jien niġbed il-bnedmin kollha lejja. U għal dan biex jurihom bliema mewt kien sejjer imut. In-nies wieġbu:
Aħna smajna jingħad fil-liġi li l-Messija għandu jibqa' l dejjem. Kif tiġi tgħidilna int li bin il-bniedem għandu jintrefa'? U dan bin il-bniedem minnu? Għalilhom Ġesu: ftit ieħor baqalu magħkom id-dawl. Mela ibqgħu mixja sakemm għandkom id-dawl biex id-dlam ma jilħaqkomx. Min jimxi fid-dlam ma jafx fejn hu sejjer. Sakemm għandkom id-dawl, emnu fid-dawl biex tkunu wlied id-dawl. Wara li qalilhom dan, Ġesu telaq u nħeba minnhom. U kien għamel ħafna sinjali qudiemhom. U madankollu baqgħu m'hemmnux fih biex hekk isseħħ il-kelma tal-profeta Iżajija li qal: Mulej, min emmen l-aħbar tagħna, u drieħ il-mulej lil min intwera. Kien għalhekk illi ma setgħux jemmnu, għax kif qal ukoll Iżajija: huwa lqilhom għajnejhom u websilhom qalbhom, li ma jmorrux jaraw b'għajnejhom u jifhmu b'qalbhom u jduru lejja u jien infejjaqhom. Dan qalu Iżajija għax ra l-glorja tiegħu u tkellem fuqu. Imma madankollu ħafna mill-kapijiet emmnu fih ukoll. Iżda minħabba l-Fariżej dan ma stqarrewx biex ma jitkeċċewx il-barra mis-sinagoga. Għalihom kienet aktar għażiża l-glorja tal-bnedmin mill-glorja ta' Alla. Ġesu olla leħnu qal: min jemmen fija, ikun qiegħed jemmen mhux fija, imma f'min batni. U min jara lili, ikun qiegħed jara lil min batni. Jien huwa d-dawl li ġejt fid-dinja biex kull min jemmen fija ma jibqax fid-dlam. Min jisma' kliemi u ma jħarsux, jien ma nagħmilx ħaq minnu, għax jien ma ġejtx biex nagħmel ħaq mid-dinja, iżda biex insalva d-dinja. Min imaqdar lili u ma jilqax kliemi, hemm min jagħmel ħaq minnu. Il-kelma li jiena qed tkun hi li tagħmel ħaq minnu fl-aħħar jum. Għax jien m'għedt xejn minn moħħi, imma kien dak li batni, jiġifieri il-Missier li ordnali xi ngħid u nitkellem. U jien naf li l-ordni tiegħu hija l-ħajja ta' dejjem. Dak li ngħid jien ngħidu kif qalli l-Missier.